Le, mux. Stenna, muxek. Għajda tibqa fuq il-linja. Għajda. Titkellem li għajda saħna dik ma' Father Charles. Bdejna. Alright, merħba bikom nis, grazzi tal-erġa najtu naqattu maħna. Għanna da xej kif taj challenges u d-dimna li ġdinja ħagġa li jtnamlu l-ewel darba. Nfakkarkom lażla il-rank li aħna ġejna bih. Għanna fl-ewel post għanna l-Zoe Merċiqa, fit-tini post għanna l-Veronika Capristanti, fit-tielet post il-Lira Ċangura, fil-raba post Milena Camilleri, fil-ħames post il-Chloe Vella, fil-sitt post il-Camilleri Haley, fil-seba post il-Giulia Maria Vella, fil-tmin post għanna l-Elena Bezzina, fil-disa post għanna l-Amy Borg, fl-10 post għanna l-Nikola Borg, fil-11 post għanna l-Kurmi Kamil u fil-12 post għanna l-Lenja Galja. U l-postijiet li għanna available huma dawn. Ġewwa Birkirkara għanna 7 postijiet, ġewwa l-Imsida għanna 5 postijiet u ġewwa Kospikwa għanna 12 post. Tajjeb, intom tistgħu tażlu minn dawn il-postijiet li aħna għanna hawnhekk. Issa ikolli ngħid fuq il-linja għanna l-mamata Zoe Merċiqa u biex issa jqabdu għamijaj unkun nistan kellim għaw ninsaqsija li mija l-għazla taħħa. Hello, Signora Lodwa tajba, Father Charles. Hello, skoli da xej komplikazzjoni ma wasalna ta'. Inti li ma skola ħatazilla li t-tifla? Birkirkara, nirringrazzjak, Signora. All right, grazzi, thank you, bye-bye. Mela l-ewwel Sinjura l-mamata Zoe Merċiqa għażlet Birkirkara u issa din inċemplu wkoll il-mamata Veronika Capristanti. Hello, bonġu Sinjur, bonġu l-papa għandna fuq il-linja l-għodwa tajba. Il-lima skola ħatażel għal Capris, jo Veronika, x'inhu l-first name tagħha Veronika? Veronika, Birkirkara għatli. Nirringrazzjak, thank you, grazzi ħi għaguri li l-kom ukoll. Issa din inċemplu l-mama ta' Lira Ċangura. Edha fuq il-għed inċemplu la bħalissa. Għawni, Mrs. Ċangura, l-għadwa tajba. Good morning. L-Lira li ma' skola ta' Zilla minn ta' St. Francis. Tajjeb, issa għandek choice bej Birkirkara, Imsida u Kospikwa. Birkirkara, nirringrazzjak Sinjura u l-auguri u l-fest sejn li l-kom ukoll, grazzi, bye-bye. Issa għedin inċemplu koll il-mamata Milena Camilleri, tajjeb, biex nsaqsu għaw koll fl-imma skola tixtieq tibat il-tifla tagħha dal-waqt tkun magħna fuq il-linja u kunu nistaw nitkellmu magħha. Fakkarkom li għanna ġar 3 postijiet ittieħdu minn ta' Birkirkara u nafu li din hija l-iskola li intom ippreferejtu għalhekk qed intellaw il-polza, però mkoll mbagħad wara għandna postijiet kemm l-Imsida u anka ġewwa Kospikwa. Mrs. Camilleri, l-għodwa tajba. Sur Camilleri, skużani, se. Tajjeb. Birkirkara, all right, nirringrazzjak ser. Thank you. Festi tajba ħin, grazzi. Mela n-nazla oħra ta' Birkirkara għal Milena Camilleri u s-sadin inċemplu koll il-Chloe Vella. Hello, Signora, bonġu l-odwa tajba. Bonġu. Tissegwina, għarafni u l-madu. Mela, istażen għall-Chloe. Lima skola tixtieq tibata l-Chloe Birkirkara, l-Imsin, jew Birkirkara. All right, thank you, bye-bye. Mela dik kienet il-5 għażla li kellna għal Birkirkara, issa din inċemplu l-number 6, Signori Camilleri, edin fuq il-linja. Bonġu, Signora.
Bonġu. Lil Hayley x'tażilla, Sinjura? St. Francis Birkirkara, u hekk ikun, Sinjura, grazzi tal-għażla tiegħek u tal-kooperazzjoni tiegħek. Grazzi. Thank you, bye-bye. Seba' għandina postijiet, wasal 6. All right. Mela, tinċemplu issa l-mama ġenituri insomma ta' Giulia Maria Vella, l-aħħar post li għanna ġewwa Birkirkara. L-għodwa tajba, Sinjur. Hello. Yes, Father Charles Mallija mill-iske... No, il-bezzina, mela... Le, sorry, wrong number, xu paċenzja, nasab rridu nerġaw nċemplu lek. Xu naqra paċenzja. Mela ħadna wrong number, emmek, nerġaw nċemplu l-ġenituri ta' Giulia Maria Vella, ma ġara xejn, manna ħafna numri ta' telefon, su dak li kun faċli juhu numru bizbal. Dan huwa l-aħħar post nimmaġina li s-sinjuri wkoll se jażlu Birkirkara, mela qed iċempel it-telefon ukoll, wara jibqalkom nażla kemm tal-imsida u kemm ta' Hello, l-għodwa tajba? Hello, Father Charles Mallija mill-iskejjel tal-Knisja. Grazzi, Sinjura, mela, qed inċempillek dwar l-għażla tagħkom għal Giulia Maria Vella. Birkirkara, l-imsida jew Kospikwa. Birkirkara, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi ħafna. Thank you, bye-bye. Mela, hekk imtlew is-7 postijiet li kellna għal Birkirkara sewwa, u issa ħan nċemplu l-number 8 il-ġenituri ta' Elena Bezzina. U l-għażla issa li jridu jagħmlu jekk hux l-imsida jew Kospikwa. Hello, iwa sorry tal-ewwel ċempilnilek biżbal. Issa jmiskom intom, tajjeb, intom qegħdin in-number 8. Għada kif imtliet l-iskola ta' St. Francis Birkirkara u issa tistaw tażlu jew l-imsida jew Kospikwa. Kif spjegajna l-bieraħ ukoll jekk xi ħadd li jista' jkun jikkanċella minn Birkirkara intom tkunu l-ewwel nies fil-polza. Hello, tliftu. Tliftu. Hello, Sinjura, min inti? Ta' Amy Borch, konti tinkellem, tħu naqra paċenzja, nerġaw nċemplulek, għax konti tinkellem l-papa ta' Elena Bezzina u... Hello? Mela, hello? Mela nistgħu nerġgħu nċemplu lill-papa ta' Elena Bezzina jekk jogħġobkom. Hello? Sorry, erġajna ntqajna ser. Mela kontit ngħidlek li l-għażla li għandek hija persi l-iskola ta' Birkirkara mtliet hija jew l-imsida jew Kospikwa. Tażel l-imsida. Kontit ngħid ukoll li jekk konna xi kanċellazzjoni intom tkunu l-ewwel fil-waiting list tajjeb. Ninformawkom ukoll. Thank you ħafna, grazzi ser u auguri. Thank you. All right, issa nċemplu lill-ġenituri ta' Amy Borch. Nistennew naqra, deħlin fuq il-linja issa, dal-waqt nerġgħu nkunu mas-Sinjura, għadna kif ċempilnila, tweġibna żgur. Ekku, Sinjura Mrs. Borch, grazzi tal-li naqgħat magħna, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, naħseb tissegwina fuq l-internet ukoll. Naħseb taf mela li l-postijiet tal-imsid ta' Birkirkara imtlew u l-għażla li għandek issejja bejn l-imsida u Kospikwa. Tażel l-imsida, grazzi, Sinjura ta' grazzi, bye-bye, good day. Mela, hekk għalaqna wkoll ta' Amy Borch.
U issa din inċemplu l-mamat il-ġenituri ta' Nikola Borċ. Tajjeb, hello, bonġu sinjura, bonġu t-segwina u kollu nimmaġina. Ma jimpurtax, all right, għartlek, mela tista' tanżel bej l-imsida u kospikwa tajjeb. Imsida, grazzi sinjura, ta' unauguralkom. Xejn, bye, thank you, bye. Mela issa din inċemplu l-ġenituri ta' Kamil Kurmi ta' qabel tal-aħħar, dal-waqt nlestu dan il-parti ta' din il-proċess, u l-istess għandhom nażla bejn l-imsida u kospikwa telefon qiegħed iċempel u nittamaw li Sinjuri Kurmi xi ħadd minnhom u ġibna dal-waqt. Ekku għadin fuq il-linja, hello Mrs. Kurmi, rodwa tajba. Bonġu Sinjura. Kollos, mixin ħari fuq il-rubini għaddejjin. Mela, naħseb konti t-segwina fuq l-internet u xek. Mela, kif taf postijiet ta' Birkirkara imtlew, pero ma għanna postijiet kem l-imsida u kem kospikwa, tajjeb. Mela, issa fej tanżel inti jekkux l-imsida u kospikwa. Konferma ċempilli, sinjura, nċemplulek, mela sinjura mux ta' tagħmel l-għażla tagħha lissa, jekk jew hekk mux ta' tagħmel differenza kbira għaliex xort għandna. Ma jimpurtax, sinjura, ma jimpurtax. ċempillu, sinjura, u għatina risposta tiegħek. Mux ta' tagħmel differenza għax għandna post anka għal min imissu ta' warajk u allura ma tagħmilx differenza. All right, nerġgħu nċemplulek. Grazzi, sinjura. Thank you. Jo ċemplinna, kif trid, sinjura, kif ċemplinna. Ok. Thank you, sinjura, grazzi. Mela, issa nċemplu l-mamata Ilenia Galia. Tajjeb, diħla fuq il-linja issa. All right, Mrs. Galia, l-għodwa tajba. Bonġu, sinjura, bonġu. Et-segwina sewa. Mela, tarana u kol. Tajjeb. Għajdli. Tażel l-imsida, grazzi sinjura, unawguraw lek ta' il-festit tajba. Grazzi sinjura. Mela, ekkan ċempilna l-daw 12 il-ġenituri ta' tfal daw 12 il-tifla li xtaqtuhom tibatuhom l-imsida, Birkirkara, pero ma kenniex post tal-kulħadd. Nikkonferma li l-ewwel 7 nistaw narawhom hekk jekk il-kamera tista' tiġbidhom l-ewwel 7 għażlu ġewwa Birkirkara u naħseb dak kollha li segwejtuna stajtu segwu t-telefonati u d-diskors li għadda bejnietna, din kienet l-għażla tal-ġenituri li għażlu l-ewwel 7 għażlu Birkirkara, u mbagħad il-5 ta' wara 4 minnhom għażlu l-imsida u għadna nistennew tweġiba mingħand il-11 il-waħda l-ġenituri ta' Kamil Kurmi li forsi jew jażlu l-imsida jew forsi anka qalt li x'aktar jażlu kospikwa tajjeb. Peress li għandna kemm l-imsida u kemm kospikwa mhix problema meta s-sinjuri jagħtuna r-risposta nniżlu l-għażla tagħhom. Jiena naħseb nistgħu nieqfuha minn din it-trasmissjoni, nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni tagħkom, tal-li kontu disponibbli u fil-ħin u ħadtu paċenzja bit-telefonati tagħna. Grazzi tal-għajnuna kollha li tajtuna intom, nirringrazzja l-istaff kollu tal-Admissions Team u l-team tal-Media Center li bis-saħħa tagħhom qed nagħmlu din it-trasmissjoni u anke s-support li nsibu mill-Kurja tal-Arċisqof. Grazzi lil kulħadd u nawguralkom il-festijiet tajba.